Il-Partit Nazzjonalista qal li l-vot ta' Elix Borg kontra l-emendi fl-IVF kien moralità. Il-PN qal dan permezz ta' deputat Graziella Attard Previ sibt filgħodu waqt dibattitu ma' segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg. Fuq is-suġġett tal-IVF Attard Previ deret skomda għall-aħħar e kif Buttigieg innutat li l-kap attwali vota kontra emendi li permezz tagħhom aktar kopji setgħu jsiru ġenituri. Xi dawk il-koppji li kellhom iben, illi bata, illi tilef ħajtu ta' ċkejkna ta' nitkellmu u qed nagħtuhom iċ-ċans għax ix-xjenza tippermetti illi jkollhom wilt li ma jgħaddix minn dik it-tbatija. Dik mhux qed tgħinhom biex ikollhom ħajja ġdida. Le, però ifimni, l-emendi sa' iva lejjena votajt favorija. Allura kif qed tgħid li din ma kienx kontra? Evidentament skomda Attard Previ sostniet li issa billi se noqogħdu nħarsu lura mhu se nagħmlu xejn. Bis-segretarju parlamentari Buttigieg fakrita bid-dikjarazzjonijiet li għamel Elix Borg fejn dan kien ftaħar li vota kontra l-emendi. Le, jiddispjaċini ngħid. Le, billi se noqogħdu nħarsu lura, maħniex se noqogħdu nagħmlu xejn. Inħarsu ħafna lura ta' kollega, għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-kap tal-Partit Nazzjonalista ftit tal-ġimgħat ilu, ġifieri dan f'Settembru sar, ifqal l-aktar mod kien gburi biha, jiena votajt kontra. Dan kien dak illi sostna Elix Borg. Kenna vot rigward l-emendi fl-IVF fejn anke jiena kont wieħed mill-ftit deputati flimkien anke Mejdrin u Marvan Bartolo tal-Mosta illi ivvotajna kontra dil-kwistjoni. Intant fil-waqt li fl-aħħar ġimgħat Elix Borg laqa lura b'idejh miftuħa lil Edwin Vassallo biex jgħinu fil-politika tal-PN fuq is-suġġett tal-ugwaljanza Attard Previ sostniet illi l-PN għamel riformi kbar. Il-Partit Nazzjonalista iwiet ukoll li l-ugwaljanza hija importanti ħafna, jiġifieri aħna ħdimna u anki minn ġewwa il-Partit Nazzjonalista għamilna riformi wkoll. Attard Previ mhux talli ma rikonoxxiċ il-kisbiet importanti li ġa Partit Laburista fil-Gvern permezz ta' dritti ċivili ġodda, iżda saħansitra qalet illi kien hemm skop ħażin warahom. Nwedu illi ma qatt ma nkunu fl-ebda pożizzjoni illi nużaw xi dritt ċivili biex nattu xi ħaġa ħażina li nkunu qegħdin nagħmlu, illi sfortunatament rajna il-Partit Laburista fil-Gvern jagħmel ħafna drabi.